F'intervista fuq l-istazzjon 1 il-mexxej laburista Joseph Muscat għan li l-email zvelati mill ġurnal The Sunday Times brabta ma l-iskandlu ta' xiri ta' zzejt e għajmu mistoqsijiet seri. Joseph Muscat għan li l-Prim-ministru Lorenz Gonzi u l-ministru Ostingat għandhom jgħatu spiegazzjoni ċara fuq zewċ punti importanti. Joseph Muscat għan li għandhom jispiegaw kif uffiċjal tal-kumpanija trafigura staqsa l-rappresentant tal-kumpanija f'pajizna kif marret il mal-ministru Ostingat. Dan meta l-istess ministru kien qalli fil-laqgħa li kellu ma' George Farrugia qatt ma diskuta kwistjonijiet marbuta mal-Ena Malta u tenders dwar xirit taż-żejt. Joseph Muscat qal ukoll li Lorenz Gonzi u Stingat għandhom jagħtu spjegazzjoni ċara dwar il-komunikazzjoni bejn l-eks chairman tal-Ena Malta Tancred Tabone u Ġorġ Farrugia. F'din l-email Farrugia staqsa l ex chairman biex ta’ u jiddiskutu d-dettalji dwar il-laqgħa kellu ma' persuna bl-inizjali Ġuzef Muskat għall-Partit Laburista mux serju għot jispekula fuq minija l-persuna eġi izda kam il-Prim-Ministru u l-Ministru Ostingat jeħtieġ li għatu spiegazzjoni ċara. m kwestjoni li fil-fema tijaj il-Ministru għat u l-Prim-Ministru għandhom jitċaraw biex jiklerja u l-arja. Aġdak il qalet il-Times illum fil-fema tijaj jitfa mistoqsijiet ferm gbar specialment wara l-isvilupp li kena nar il-ġimma għadde. Dwar il-maħfra presidenzjali, li Joseph Muscat għalli din il kustjoni ma tistax tintefa fl-arena politika sempliċi għax ninsabu fi tal-elezzjoni ġenerali. Jien nebqan sosni li il-Prim-Ministru zgurandu ktar informazzjoni mill li jistajkoll jien, jistajkoll l Lewis, jistajkollna nis embarra barra ħad deċizjoni dwar il-maħfra tijaw il-mahfra li ta' l-din il-persuna. Etnifemu koll il-Prim-Ministru xal pariri tal avukat Generali, etnifemu nifem koll parir tal-Kummissarju tal pulizija l entita ta' il-parir ma nafux xaħna, ġifiri, ma nafux x-konsiderazzjoni t-seta għambel kem lejġi kifu koll il-Kummissarju tal pulizija ma nafux lan x-informazzjoni ulterju seta għandu, jew jista għandu il-Prim-Ministru biex xa din id deċizjoni Joseph Muscat għan li sejb għajżomma din il-pozizjoni li deskrivija bħala korretta sa ma jkunem aktar informazzjoni. F'dan kollu tuħroġ bitċaru koll il-ħtijġa ta' Whistleblowers Act għal Joseph Muscat. Kieku kienem Whistleblowers Act fil-verita parti sostanzjali minn din l-issu tkun evitata għax kull il-framework kif taħdnem jakkinti trit til-rapporta kustjoni ta' Illi ant il il u ma tibqax jew jkunu biss leċċazzjonijiet illi jibqgħu jiġu għand il-politiċi biex il-politiċi jiddeċidu jekk jagħtu x'maħra maħfra xi ħadd jew le. U l prinċipali tkun x'iġri jekk ikun hemm politiċi involuti. U jkun hemm politiċi illi fil-waqt li jistgħu jkunu potenzjalment involuti, ikunu parteċipi fid-deċiżjoni.